Is-settur tat-turiżmu huwa l-iktar settur li qed jintlaqad b'mod negattiv minn mindu feġġet il-kriżi tal-coronavirus. F'kummenti lil Net News, Abigail Mamo, kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, qalet li dawk is-setturi li huma iktar dipendenti fuq it-turiżmu kienu affettwati b'mod negattiv minħabba il-coronavirus. Dan filwaqt li aktar ma jgħaddi żmien qed tikber aktar il-probabilità li jiġu affettwati setturi oħra. Issa jidher li s-setturi li huma iktar dipendenti fuq it-turiżmu bħal travel agents, bħal setturi li jaħdmu konferenzi li ġejjin minn barra, dawk iva kienu affettwati mhux ħażin, però ovvjament iktar ma tikber il-ħaġa Malta jista' jkun hemm effett fuq setturi oħra. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwireb sostna li fost oħrajn kien hemm tnaqqis kbir fl-ammont ta' studenti li jiġu jitgħallmu l-Ingliż f'pajjiżna. Turiżmu tal-istudenti pereżempju li kienu jiġu hawnhekk biex jistudjaw l-Ingliż, dak kważi l-ewwel wieħed li ntlaqat, u dak kollu li anċellarja mat-turiżmu. Ovvjament għandna wkoll min jiġi jew Malta training għall-edukazzjoni fejn toħloq għandek bżonn numru ta' movimenti ta' nies barranin li jiġu Malta li awtomatikament minħabba prekawzjoni u anke minħabba protezzjoni ta' containment tal-coronavirus pajjiżhom, ċertu movimenti lej pajjiżna naqas. David Chwireb saħaq li bħala Kamra tal-Kummerċ jinsabu imħasba għax din il-kriżi se taffettwa l-ekonomija ta' pajjiżna b'mod negattiv. Għandna xi industri li diġà qed jiġu affettwati bħalissa u ċ-chances huwa li jiġu affettwati iktar fil-futur. Jekk nkunu bravi biżżejjed biex nilqgħu għaliha kapaċi li nilqgħu to weather the storm u meta noħorġu minnha u l-coronavirus tkun xi ħaġa li tkun xi ħaġa fil-passat, inkunu fil-fatt ħriġna b'saħħitna bħalma konna qabel ma dan kollu ġara. Fid-dawl ta' dan kollu il-konsumatur jidher li qed jonfoq il-flus tiegħu b'mod differenti minn kif kien jagħmel qabel ma faqgħet din il-kriżi tal-COVID-19. Il-konsumatur qed jonfoq differenti. Ġifieri fejn qabel kien jonfoq forsi iktar barra, iktar f'restaurants, qed jonfoq iktar minn għand is-supermarkets. Ġifieri hemm setturi li qegħdin imorru ftit aħjar u hemm setturi li qegħdin ibattu iktar. Apparti dan qed tkompli tikber pressjoni fuq il-Gvern biex jinħoloq fond ta' flus għal-lif tal-kwarantina. Abigail Mamo saħqet li f'din is-sitwazzjoni huwa importanti li l-kwarantina tkun waħda obbligatorja fejn in-negozji jingħataw għajnuna mill-Gvern ħalli l-kwarantina issir obbligatorja. Aħna naqblu li l-kwarantina tkun obbligatorja jekk irridu naraw li din il-marda neħilsu minnha kemm jista' jkun malaj, dak huwa l-unika metodu. Aħna min-naħa ta' negozji rajna li f'każ li jkun hemm bżonn ta' kwarantina obbligatorja u ovvjament ma jkunx hemm każijiet ta' abbuż fejn wieħed mar meta suppost ma kellux imur, dan jitħallas mingħand il-Gvern għax ovvjament in-negozji diġà ħajkun wedin persuna inqas u jridu jaraw kif jagħmlu l-affarijiet tal-inqas jgħin il-Gvern min-naħa tiegħu wkoll. U insistejna li tkun miftuħa wkoll għas-self-employed. David Chwireb min-naħa tiegħu sostna li s'issa għadhom qed jistennew tweġiba min-naħa tal-Gvern dwar il-fond għal-lif ta' kwarantina. Qed nistennew risposta min-naħa tal-Gvern fuq kif dan se jiġi ittakiljat. Chwireb sostna li huwa inaċċettabbli li ċerti prodotti ta' sanità olew b'mod drammatiku fil-prezz. Mhuwiex sew, dan mhuwiex etiku u għamilna appell il-membri tagħna u dawk kollha li fil-fatt din l-azzjonijiet qed jagħmluhom biex jifqu jagħmluha jirrivertjaw lura għal dak li hu deċenti, ġifieri li joffru l-prodotti tagħhom bil-kwantità tagħhom bil-prezz li hu dovuta lihom u mhux iktar. Intant il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji ħasset il-bżonn li tingħata aktar informazzjoni lin negozji dwar il-mod kif dawk il-ħaddiema li jkollhom kuntatt dirett mal-konsumaturi se jkollhom jadattaw is-servizz li huma jagħtu sabiex jitnaqqas it-tixrid tal-coronavirus. U fi sqarrija separata l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Bankiera qalet li fid-dawl tal-aħħar żviluppi tal-COVID-19 il-konsegwenzi probabbli fuq l-ekonomija Maltija ma jistgħux jiġu injorati. U fost is-setturi partikolarment friskju hemm dawk tal-ospitalità u l-industri li l-aktar qed jintlaqtu direttament mill-moviment fit-turiżmu. Sa issa jidher li fil-jiem li ġejjin se jkunu tħassru 278 titjira lejn Malta.